Fl-aħħar 9 snin madwar 2000 persuna barranija li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa minn tobba, infermiera u carers tħarġu u kisbu ċertifikazzjoni fil-Malti bis-saħħa ta' korsijiet offruti mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Il-korsijiet jilqgħu studenti fil-qasam mediku minn madwar id-dinja. Fil-fatt, il-kors huwa dwar il-Malti li jintuża mill-professjonisti u l-ħaddiema fil-qasam mediku. Jien mill-Greċja, ilni Malta is-sena u nofs. Naħdem f'Tarawdes, people are very friendly and very helpful. Speċjalment meta nitkellem bil-Malti. Jiena naħdem bħala carer fir-residenta minn ġewwa il-Furjana. Jiena oqtaw mal-familja tiegħi. Lingwa Maltija ovvjament mhux simpliċità, nifhem aktar u nitkellem aktar il-paċjenti tiegħi. Il-Ministeru tas-Saħħa jesiġi b'kuntratt tal-impjieg li t-tobba u l-infermiera barranin fl-ewwel sena ta' prova tagħhom jagħmlu dan il-kors. Thomas Paċ, lettur f'wieħed minn dawn il-korsijiet, spjega li l-mod u l-ħeffa li wieħed jitgħallem il-lingwa Maltija jiddependi minn fejn ġej l-istudent. Jgħid li matul is-snin innota illi meta l-istudenti jibdew jikkomunikaw, iħossuhom aktar konfidenti u jintegraw ferm aktar malajr. Jekk xi ħadd barrani ħajidħol fis-sala u l-pazjent jgħidlu imqar bonġu kif inti, deġa ħadd il-pazjent ħajħossu komdu li jista' jitkellem miegħu u jħossu inqas barrani il-professjonist li qed jagħtih il-kura u x'tassew. Aħseb wara jekk imbagħad sa jgħidlu qed tuġani rasi, qed inħoss il-bart, kemm iktar u l-professjonist sa jifmu kemm iktar il-pazjent sa jħossu komdu u konfidenti li jitkellem ma' min qed jagħtih is-servizz. Jiena infermiera u naħdem fil-Sptar Monte Carmeli. Jiena tal-ilm nitkellem mill-pazjenti. Jiena naħdem fl-Isptar Monte Carmeli, Maltin kollha alright, jiena naħdem fl-Isptar mill-9 snin, jiena nod ħall-armi. Il-korsijiet jibdew bl-elementi tal-grammatika u tal-vokabularju l-aktar bażiċi tal-Malti, maħsubin għal min mandu l-ebda għarfien tal-sinna. Imbagħad ikomplu jiffukaw fuq espressjonijiet tipiċi tal-kuntest mediku, minn kliem tal-anatomija, samart u sintomi komuni, bilan li jkun hemm komunikazzjoni aħjar bejn il-professjonisti mediċi u l-klijenti jew il-pazjenti.